Zgur l-ewel nipirgrazzju għal il-Godru Difeza u l-KTA Production. Għax minnajru, zgur ma jisirussi għazgur, għazgur. Għawċer. Nishtiq nirgrazzja kullħat. Nishtiq nirgrazzja kull il-Filip Vella, l-ħal-Pacenzja Rija, l-Pacenzja Bisħavi. Il-kompozituri bravi, il-muzicisti, il-sħabi, il-ħiri, għax minnajru, wahdi zgur. Il-ħal-Malti, dan-għod, mentesa. Sami, ma che dice si risiede nella casa? Un grazie a voi, Ma per la quale ti stai